143 sena ilu bħal għada jekk alla jrejt għada fil-ħodu mal-10 xebba mill-arb kienet għaddejja minn hawnhekk minn qudiem hawnhekk minn dawn l-inħawim il-wiet u tisma' min jgħidilha hija għal darbtejn. U Karmi Grima kien 22 ta' Ġunju tal-1883. Karmi Grima kienet se tibqa' sejra imma meta reġgħet semet il-vuċi hija daret u daħlet fil-kappella f'din il-kappella li hawnna u ġewwa u qalet it-tliet Ave Marijiet li l-Madonna talbita biex tgħid fġieħ it-tliet ijiem li damet fil-qabar. Xi tfisser din il-ġrajja lina? Nistgħu nagħtuha 1000 tifsira, però żgur l-ewwel qabel kollox tfisser l-interess tal-om, l-interess ta' Marija f'din ix-xebba Awċija. Biex ma ngħidux l-interess ta' Marija fl-Awċejn fina. U dik ejja tfisser għal kull wieħed u kull waħda minna sejħa biex ma nħallux, ma nitilqu qatt ir-relazzjoni tagħna mal-om tagħna tas-sema. Interessanti ħafna x'din hija min jaf kemm il-darba ngħiduha aħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum, min jaf kemm il-darba l-om tgħidha lill-ulieda l-tfal tagħha hija, min jaf kemm ngħiduha l xulxejn. Din hija żgur li fija ġo fija ħafna mħabba, żgur. Imħabba interess, imħabba ta' intimità, mħabba ta' rabta mal-persuni illi lilhom ngħiduha. Kultant imħabba illi timplika anki twissija, kultant imħabba illi timplika anki illi nieħdu ħsieb illi l-persuna u l-persuni l-oħra li ngħidulhom ma jmorrux fil-periklu, hija. F'kelma waħda, din il-kelma tiġbor l-interess kollu tas-sema muri lilna f'Marija f'kull wieħed u f'kull waħda minna anki l-lum. U allura forsi mhux ta' bxejn illi dan is-santwarju minnu nnifsu għandu kapaċità attrattiva fi kliem ieħor jiġbed lil kulħadd. U hawnhekk kulħadd iħossu home, ħadd ma jħossu barrani, kulħadd iħoss li din id-dar tiegħu. Forsi bir-raġun, għax din lejja ta' Marija mej xajr ix-xewqa li s-sema li Alla jidħol f'relazzjoni magħna. U llum f'dan il-ħadd, fit-12 il-ħadd ta' matul is-sena, din lejja għandha tifsira partikolari ħafna. Din lejja għandha tifsira li għandna bżonn il-kol kemm aħna ma nafx jekk konniex attenti biżżejjed għall-Vanġelu tal-lum. Ġesu fil-Vanġelu tal-lum għal 3 darbiet. Fi ftit vrows jgħidilna l-istess sentenza, la tibżgħux. Kemm għandna bżonna din is-sentenza la tibżgħux. Kemm nibżgħu u minn xiex nibżgħu. U Ġesu jgħidilna minn xiex m'għandniex nibżgħu. L-ewwel qabel kollox m'għandniex nibżgħu minna nfusna. Ħafna drabi l-biża' it-teddejt ikun ġej minn ġofina minna nfusna. Il-biża' mill-mart. Il-biża' minn dak li se jiġrilna fil-futur. Il-biża' illi m'għandniex kontroll tas-sitwazzjonijiet kollha li ngħixu fihom. U Ġesu jgħidilna jagħmlilna kuraġġ u jgħidilna żewġ safar mhux b'xejn jinbiegħu. U dawn ma jiġrilhom xejn mingħajr ma jkun jaf il-missier. Allura għalfejn nibżgħu. X'kuraġġ jagħmlilna Ġesu. Intom iktar minn żewġ safar. Kemm xi ħaġa sabiħa li niġu hawnhekk fid-dar ta' omna u nimtlew bil-kuraġġ. Imma l-biża' mhux biss minna nfusna, il-biża' li jsemmi l-Vanġelu wkoll biża' min-nies mill-oħrajn, mill-ġudizzju tal-oħrajn, minn kif jitrattawna l-oħrajn, minn x'jaħsbu l-oħrajn fuqna, minn x'jgħidu l-oħrajn fuqna, u anki hawn Ġesu jgħidilna la tibżgħux għax dak li jgħod mhux tant kif iħarsu lejk l-oħrajn, imma kif inħares lejk jien. Kif tħares lejk l-om għażiża tiegħek, l-om qaddisa tiegħek.
ħadd minna m'għandu l-kapaċità, ħadd minna ma jista' jiġġudika lil xi ħadd ieħor, ħadd minna għax ħadd minna ma jinsab flok ħadd ħli fil-missier tagħna tas-sema u li jaf x'hemm moħbi fil-qalb tagħna. Dak jista' verament jiġġudikana u l-ġudizzju tiegħu wieħed l-imħabba murija lilna fil-festa tagħna, fl-imħabba fix-xewqa illi l-om tkun magħna, li l-om tieħu ħsiebna. U hemm biża' ieħor li aħna kultant insiru skjavi tiegħu, il-biża' minn dak li ma nafux, il-biża' minn dak li hemm moħbi, il-biża' kultant marbut anki ma' sigrieti profondi fil-ħajja tagħna. U anki hawn Ġesu jgħidilna dak li intom tant tibżgħu minnu, dak li intom tant tibżgħu li joħroġ barra, dak li intom tant tibżgħu illi jekk jinkixef idur kontra tagħkom, anki dan kollu jiena nafu u nħares lejh u lejkom bħarsa ta' ħnina, bħarsa ta' mħabba. Ejjew nroddu ħajr lil mulej f'din l-Ewkaristija tal-lum, propju f'lejlet din il-festa kbira ta' meta s-sema oġbu għal darb'oħra wara l-miġja ta' San Pawl fostna, oġbu għal darb'oħra iħalli sinjal tiegħu fuq l-art u ħallih propju hawnhekk, ħallih f'dan is-santwarju ta' Pinu. Ejjew nirringrazzjaw lil mulej tal-interess tiegħu, tal-imħabba tiegħu, tax-xewqa tiegħu li jkun magħna, li għamlilna kuraġġ, li jqawwina.